Range Rover Evoke huwa l-aktar model żgħir, ħafif u aerodinamiku li qatt ħarġet id-ditta Range Rover. Huwa alternattiva interessanti ħafna, partikolarment għall-Malta, għall-Range Rover Sport, għax apparti li huwa ferm irħas, bħala styling hemm min japprezzah propju iktar. Id-design elements ta' Range Rover kollha qegħdin hawnhekk għandek dak li jsejħulu floating roof alla voli hawnhekk billi s-saqaf l-istess kulur tal-pilastri u differenti mill-body inqas joħroġ dak l-effett, għandek il-bonnet li huwa clamshell u għandek overhangs li huma qosra ħafna kemm fuq quddiem u wara li jgħinu biex joħorġu dan l-styling aggressiv biss verament attraenti. U fl-istess ħin għandek platform ikbar allura aktar stabilità u handling aħjar. Fattur kruċjali għal din it-tip ta' vettura huwa kemm fil-fatt maqtuha mill-art u fil-każ tal-Evoke qed inħarsu lej il-ground clearance li huwa l-aħjar fis-segment tagħha. Il-karozza li qed ħarsu lejha hija l-pure, l-iktar modell bażiku u fil-fatt armat bis-17-inch alloys. Jekk wieħed għandu f'moħħu joħroġ minn fuq it-tarmak bil-karozza allura jagħmlu sens, biss dawk minnkom li ħa jużawha bħala karozza ta' nhar ta' ħadd jew forsi anke ta' kuljum hemm l-opportunità li żżidu d-daqs ta' dawk ir-roti anke sa 20-inch. L-esperjenza fuq ġewwa tal-Evoke hija daqstant impressjonanti, kif għadna dan huwa l-iktar modell bażiku u anke hawnhekk l-għażla tal-materjal, il-kwalità, il-finish huma verament tal-ogħla livelli. Immaġina jekk wieħed jupgrade daqsxejn. Interessanti wkoll din id-driving position, fil-fatt jirreferu għaliha bħala Sport Command Driving Position li ġġelek tħossok parti mill-vettura. Apparti għandek dan il-konsol li huwa elevat, jifret id-driver mill-passiġġier u jikkrea speċi ta' kukun ħalli inti tħossok komdu biss fl-istess ħin f'ambjent sportiv. L-ergonomics ukoll huma perfetti, support tas-seats, il-pożizzjoni tal-steering wheel u anke il-controls. Upgrade interessanti li joffri valur tajja pal-flus huwa TechPack li jinkludi seats tal-ġilda, għandek 8-inch monitor li fih il-Bluetooth fih 11 speaker sound system 325 watts, għandek ukoll subwoofer fuq wara, għandek il-connection għal USB u l-iPod u parking sensors apparti is-sound għandek ukoll il-viżwal li jigwidak biex tirriversi aħjar. Avolja l-headroom huwa tajjeb ħafna, sforz l-styling, it-tieqa hija baxxa, allura ġewwa kemm xejn klaustrofobiku. Nirrakkomanda li jekk ħartordnaw il-karozza, iġibuha bil-panoramic sunroof, speċjalment jekk għandkom it-tfal żgħar fuq wara, l-ambjent u d-dawl ferm iktar pjaċevoli. Il-magna bażika 2.2 liter diesel tiżviluppa 150 brake horsepower, hemm l-option ta' 190 brake horsepower fuq l-istess magna, u mbagħad hemm option ta' petrol 2 liter tiżviluppa 235 brake horsepower u inqas minn 200 grams ta' CO2 biss ma narajx daqshekk adattata għas-suq lokali. Wieħed jista' jagħżel bejn two-wheel drive li huwa standard jonkella il-four-wheel drive, biss ħafna drabi il-four-wheel drive ħajintażel għal raġuni ħażina. Dan għaliex biex ikollok gearbox automatika l-karozza trid tkun four-wheel drive, pakkett li jżid xi 7,000 euro mal-prezz bażiku. Biss meta tikkonsidra din il-level ta' karozza u r-rating għoli ħafna ta' 9-speed automatic gearbox ġdida fjamanta li għada kif introduċit il-Range Rover, naħseb din issir priorità assoluta. L-Evoke tista' toffri xi ħaġa l kulħadd dawk li huma sodisfatti gearbox manwali u suspension bażika mhix problema ta' xejn għax il-karozza hija pjaċevoli ħafna u komda. Biss imbagħad hemm ħafna upgrades li jista' jagħmel wieħed minn four-wheel drive għal gearbox automatika u ħames terrain responses li wieħed jagħżel skont iċ-ċirkostanzi li qed isuq fihom. Komda ħafna anke fil-livell bażiku. Immaġina jekk wieħed jupgradeja x'tip ta' karozza hi. Kull darba li nsuq l-Evoke, l-istess emozzjonijiet it-tieni, karozza li minn barra tidher aggressiva, sportiva ħafna, biss għandha dik ir-raffinatezza, dik il-kumdita li tippretendi minn karozza ta' dan il-kalibru.